F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Paskal u Marija Baldacchino. Llum qegħdin nagħmlu t-tifkira ta' San Publiju, il-Prinċep ta' Malta. Publiju li jilqa' f'daru l-Apostlu missierna San Pawl. Jew aħna wkoll nitolbu l-grazzja li nkunu nies li kapaċi nilqgħu il-kelma ta' Alla li tiġi mwassla lilna mill-Knisja. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna u f'qalbna jew narfu in-nuqqasijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti joġbok li San Publiju jilqa' lill-Apostlu missierna San Pawl u jżommu għandu bil-qalb. Għamel li bil-merti u t-talb tal-istess Publiju nejxu fuq din l-art maqudin miegħek bil-fidi u bl-imħabba biex niksbu ilena ta' dejjem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta ħlisna mill-arka sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġibu ruħhom magħna biħlewwa li ma bħala. Lakowna tajjeb lilna l-koll u kabdunna ħuġġieġa għax kienet nieżla x-xita u kien il-bart. Meta Pawlu qabda skuk niexfa u tefaħħom fin-nar. Fis-skuk kien hemm lifa li malli ħasset isħana ħarġet u qabdet majit Pawlu. In-nies tal-gżira kif raw il-lifa imdendla ma' idu, bdew jgħidu wieħed lill-ieħor. Dan ir-raġel żgur xi kattil għax għad li ħelisa mill-baħar il-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Imma hu farfar il-lifa ġonnar u ma ġralu xejn. Huma stennew li se jarawh jintefaħ jew jaqa' u jmut f'daqqa. Wara li damu jistennew ħafna u raw li ma ġralu ebda deni, bidlu l-ħsieb u bdew jgħidu li kien xi Alla. F'dawk l-inħawi kien hemm l-oqsma tal-prinċep tal-gżira li kien jismu Publiju. Dan laqana u bil-qalb kollha żamna għandu 3 ijiem. Missier Publiju inserta mixħut marit bid-deni u d-diżenterija. Pawlu daħal ħdeħ, għamel talba, kiet ideħ fuqu u fejku. Wara dan imbagħad bdew ukoll jersku għandu l-morda l-oħra tal-gżira u hu fejjakom. Iwrewna ġeħ kbir u meta ġejna biex nitilku qabbew fuq il-ġifen kull ma konna neħtieġu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sam responsorjali. Int mulej is-sem tal-wirt tiegħi. Int mulej is-sem tal-wirt tiegħi. Ħarisni u Alla għax fik jien nistken jienet lil mulej insidi m'għandix ġid ieħor ħliefek mulej int is-sem tal-wirt u r-risk tiegħi. Int iżżomm f'idejk xortija. Int mulej is-sem tal-wirt tiegħi. Imbierek il-mulej li tani l-fema imqar bil-lejl qalbi tallimni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Int mulej is-sem tal-wirt tiegħi. Int tallimni it-trek tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek. Hemm il-għaxka għal dejjem flemintek. Int mulej is-sem tal-wirt tiegħi.
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Natikom kmandament ġdid li tħobbu l-xulxin kif ħabbejtkom jien jgħid il-mulej. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu bl-anġli kollha imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu u qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u hu jifridhom minn xulxin bħal maraj jifred lin-naċ mill-mos. In-naċi qiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad lis-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu: Ejjew imbirkin minn missieri, ħudu bwirt tagħkom is-saltna li tħejjit għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont teri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu iżżuruni. Imbagħad iwiġbuh il-ġusti, mulej jgħidulu: Meta rajniek bil-ġuħ u tmajniek jew bil-għaġġ u sqejniek? Meta rajniek barrani u lqajniek jew eri u libbisniek? Meta rajniek marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk? U s-sultan iweġibhom u jgħid: Tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti, għamiltuh miegħi. Il-kelma tal-mulej. Nixtieqek nirriflettu ftit f'din il-festa għażiża ta' San Publiju il-Prinċep ta' Malta. Kemm kummenti isiru fuq pajjiżna, kemm diskorsi. Però l-isbaħ ċertifikat li għandna fuq Malta, jew aħjar fuq il-poplu Malti u Wawċi, huwa din is-sentenza li nsibu fl-Iskrittur eżjes, fl-Atti tal-Apostli. Sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġabu ruħhom magħna bi ħlewwa li ma bħalna. Laqgħulna tajjeb lilna l-koll. X'ċertifikat sabiħ. U l-mulej lill-poplu tagħna ippremjah. Lill-Publiju ippremjah il-Prinċep tal-Gżira. Għaliex? Għaliex hu li kien il-mexxej tal-Gżira jagħti l-eżempju u jkun hu stess flimkien man-nies li jilqgħu il-dawn il-barranin. Il-Vanġelu ta' San Mattew: Kont barrani u lqajtuni, kont bil-ġuħ u bil-għaġġ tmajtuni, sqejtuni, kont eri u libbistuni. San-Luqa hawnhekk jikteb u jgħid: laqgħuna tajjeb u Publiju laqana għandu. U x'inhu r-rigal? Ta' meta l-poplu Malti m'għamel xejn speċjali. Għex il-valuri umani. Innutaw ftit aħna x'ngħidu meta tara annimal anke jbati, anke fil-sin tagħna, il-koll ngħiduha: anqas kelb ma trid tara ibati.
Aħseb wara bniedem. Kif jista' int tara bniedem qed ibati u ma tgħinux. Tara bniedem qiegħed jereq u ma tagħmilx minn kollox biex issalvah. Misserijietna eżies li kienu għadhom ma rfux lil Alla għexu il-valuri umani. U rigal ta' dan il-mulej idawwa lill-poplu tagħna bil-kelma tiegħu. Għax il-kelma tiegħu, il-kelma ta' Alla tħalli il-frott fejn hemm valuri umani. Mhux ta' bxejn li Alla sar bniedem u għammar fostna. U jekk irridu tassew li aħna bħala poplu Malti ma nitilfux il-valur insara, rridu noqogħdu ferm aktar attenti biex ma nitilfux il-valuri umana li il-koronament tagħhom issibu fil-valuri insara. Ejjew nitolbu l-missierna l-Apostlu San Pawl, ejjew nitolbu il-San Publiju, ejjew nitolbu l-dawn in-nies li laqgħu il-Pawlu u l-sħabu fi gżiritna, nitolbuhom jgħinuna biex nożżu tajjeb il-valuri umani, ħalli fuqhom nibnu bis-sod il-valuri insara li huma d-dawl u paċi għal dawk li jilqgħu. Aħna nifirħu u niftakru fil-qalb kbira ta' San Publiju li laqa għandu il-San Pawlu l-sħabu wara li ħelsu mill-arqa, nitolbu lil Alla jżommna sħaħ fil-fidi u fl-imħabba lejn xulxin fil-waqt li ngħidulu ejn mulej lill-poplu tiegħek, ejn mulej lill-poplu tiegħek. Sabiex tieqaf mal-isqof tagħna Anton, ħalli bil-kelma u bl-eżempju ikompli jmexxi l-Knisja tiegħek f'Għawdex nitolbu. Sabiex tagħti id-den lil dawk li għandhom f'idejhom it-tmexxija ta' dawn il-gżejjer nitolbu. Sabiex il-barranin li jaslu fuq xtutna isibu fina l-imħabba li sabu f'San Publiju u l-morda tagħna il-fejqan li sabu f'San Pawl nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija inti tkompli sseddaq il-għaqda u s-sliem fost il-poplu Malti nitolbu. U Alla, insejjaħt l-missirijietna għad-dawl tal-Evanġelju permezz ta' San Publiju li laqa fi gżiritna l-Apostlu San Pawl bit-talb tiegħu għamel lilna jibħalu nagħtu xhieda tal-fidi bl-imħabba tagħna bi Kristu Siedna. Dio
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li sejrin nofru lil kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Publiju biex naqilgħu il-maħfra ta' dnubietna u narfu dejjem inroddulek ħajr bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu qlubna il-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus Siedna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Publiju, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li huwa xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha, aħna nfaħru l-kobor tiegħek u ngħidu bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerreta għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Giusepp, San Publiju u l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna
palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrejb, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tijek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox missier ta' kur faraċ u sliem. Aħna nġbarna hawn flimkien fit-tifkira ta' San Publiju biex nagħtu ġieħ lill-ismek bis-sagrament ta' ibnek il-waħdieni. Atina li jitqarbina li jagħmilna tkun għalina ran tal-fidwa ta' dejjem. Bi Kristu siedna. Killum fil-festa ta' San Publiju l-ewwel isqof ta' Malta, hekk ejjew aħna wkoll impoġġu l-isqfijiet tagħna taħt il-ħarsta materna tal-Madonna ta' Pinu. L-isqfijiet ta' Malta, l-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet missjonarji jawċin bħalissa hawn ukoll fostna bil-lejla sejjer iqaddesu, l-isqof ta' Tripoli, l-isqof George Buġejja, l-isqof Bonello tal-Honduras, huma kollha isqfijiet anke missjonarji Maltejn u Għawċi. Jew għalhekk inżommuhom fit-talb tagħna. Illum ukoll nżommu f'talbna partikolarment lill-Kardinal Mario Grech li llum huwa l-anniversarju tal-ordinazzjoni episkopali tiegħu. Ngħidu flimkien. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.